B'kejl ta' ftit aktar minn 3 metri u magħmula b'aktar minn 4,000 biċċa, il-Malta Records ippremjat lil Charlie Buttigieg f'isem l-Aqda Banda Zejtun b'rekord uffiċjali għall-akbar ballun dekorattiv tal-Milied magħmul minn materjal riċiklat. Buttigieg sqarmana l-imħabba tiegħu lejn il-Milied ta' tfulitu u ilu għal diversi snin jarmu b'oġġetti riċiklati. Fis-sermana minn fejn ġiet il-ħajra għal dan il-ballun. Din is-sena tħajjart nagħmel il-ballun xi ħaġa differenti li Christmas tree għandu kulħadd, prasjepju għandu kulħadd xtaqt noħroġ ħaġa differenti. Inħadem minn materjal riċiklat, toilet rolls, kitchen rolls, ir-roll tagħhom. U qatt jitqattaw il-proċess ġal kollha fil-glitter u mbagħad ħareġ il-prodott finali b'4,032 biċċa wara. Kollox Charlie Buttigieg ħa madwar xahar nofs biex les dan il-ballun li jikkumplimentaħ se jkollu xi fanali magħmulin minn materjal riċiklat ukoll. Fost il-materjali użati insibu l-qafas tal-kartun biċċiet ta' linja minn kannestri mormija u kollha ta' tqiq skaduta fost l-oħrajn. Charlie rat ħajli l-bosta nies fosthom il-Kunsilli Nazzjonalista fuq Birżabuġa Johan Borġ li joffrewlu dan il-materjal kollu użat. Dan il-ballun se jkun eżibit fis-sede tal-Aqda Banda Zejtun sal-ewwel tas-sena u se jkun parti minn eżibizzjoni artistika abbinata mal-Milied imtella mis-sotto Kumitat Kultura fih dan l-istess Aqda. F'din l-esibizzjoni wieħed isib presepju artistiku statiku maħdum mill-aħwa Edward u Joseph Buġejja flimkien mas-segretarju Brian Bonnici li ilhom minn wara l-festa ta' Santa Katerina l-hawn għaddejjin fuqu. Edward Buġejja, wieħed mill-presepjisti, tkellem magħna fuq ix-xogħol li ħadu. L-ewwel ma bdejna minna l-kaxxi tal-kartun fejn ħafna djar u hekk. Allura l-presepju li jdur miegħu u fejn ħafna maxturi u hekk u kbir għandkom tieħdu pjaċiju. Innutajna bosta personaġġi mhux tas-soltu bħal ħassiela, id-daqqaqa, id-dera tal-Anġlu r-Rajja u l-San Franġisk tas-Sisi li ħoloq l-ewwel xena tan-Nattività ta' Ġesu Bambin lura fl-1223.